Beautiful Minds, kampanja minn Betapsi li se tħares li jkun hemm aktar ħarsien u għarfien fuq kwalinkwe mart mentali. Tkellimna ma' Katrina Farrugia, il-President tal-istess għaqda, fi qaltilna l-għan tal-istess kampanja. L-għan ta' din l-attività hija biex insaħħu l-għarfien dwar is-saħħa mentali, nixtiequ li nħeġġu lill-istudenti u lill-popli ġenerali biex jekk għandu bżonn is-support ifittex l-għajnuna. L-għaqda taħdem biex tkisser l-istigma li hawn f'pajjiżna u jkun hawn aktar ħarsien għal mart mentali. Infatti Katrina qaltilna li tul l-istess nedija saret għażla biex il-kelliema jkunu nies li ġġieldu l-battalja kontra l-istigma, anke meta kienu qed ibatu minn mart mentali, flimkien ma' oħrajn li affrontawhom persuni oħra li kienu qed ibatu mill-istess mart. Fit-tnedija kien hemm preżenti Mart il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, l-avukat Niki Vella Defremo, fejn tkellmet fuq l-esperjenzi tagħha u kif ukoll fuq l-isfidi tal-ħajja. Hija enfasizzat fuq li hemm għajnuna għal kull tip ta' mart mentali u hemm bżonn li l-persuni jħarsu li jkun kundizzjoni medika mill-lenti pożittiva. Vella Defremo ssuktat id-diskors tagħha billi qalet li mart mentali fi stadju inizjali qed jinstab anke f'żgħażagħ li jkunu għadhom fis-sekondarja. Għalhekk hemm bżonn li jkun hemm aktar għarfien u ħarsien biex dawn ifittxu għajnuna minnu fih. Il-kampanja Beautiful Minds għandha għaddejja sa April li ġej. Preżenti għall-istess nedija kien hemm membri mir Richmond Foundation kif ukoll il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali Dr. John M. Kakija.